Meta ħatiħor ħajtu tajba u imma ħajtek tikkumbatti dejjem titħaq fuq in-nies biex id-dwejjaq tipprova tagħti. Meta jistaqsuk int kif intu int wieġeb l rajt u mbagħad mur tikbi wattek għax mill-ħajja tkun xbajt. Meta tkun fix-xifer imma xorta teqpa' tittama biex ma titlax minn din id-dinja u tipprova teqpa' magħna. Meta tagħmel dak li tista' biex timla dik il-ħofra, is-siment jibda tillek kif il-ġilda tmisba' x-xafra. Linji fuq ġismek tibda tagħmilhom minnu fiha biex tiftaħilhom il-bieb il-problemi u l-ġieħ. Meta tħossok dajjef hemmhekk tmur għall-alkoħol biex tħossok b'saħħtek forsi l-oqda jirnexxielek tħol. Meta tkun trid taħrab hemmhekk tittefa' fuq l-smoke jekk mhux biżżejjed tipprova l-smack jew il-coke. Meta tagħmel kollox ukoll ma jonqos li inti tmut tagħmel kollox biex tistrieħ u għalhekk tipprova it-debut. Meta kelli bżonn xi ħadd biex jiġi jgħinni iżda dan qatt ma sar għalhekk spiċċajt waħdi. Meta kelli bżonn xi ħadd biex jgwidani iżda dan qatt ma sar naħseb ħadd ma jħobbni. Meta kont fil-qiegħu kelli bżonn il xi ħadd hemm ġie dan il-bniedem weni noħroġ minn dan l-istat. Sabni fis-sakra bis-sikkina f'idejja ħadhom li jitnej u fettaħ li għajnejja. Meta kont ħażin u għalġija rani qatta il-ħin miegħu qatt jismani impejja biex naħrab u issa sirtu ħan imma kliemu dan il-ħajja kif ukoll is-serħan. Meta kont ħażin hemm waħda fil-bart u ġija lija u ġabbarni